Issa li daħlet fir-raba' ġurnata s-sena skolastika l-ġdida fl-iskejjel tal-Gvern, saret aktar evidenti l-kriżi kbira tal-għalliema li hemm fis-settur. B'ħafna mill-għalliema jingħataw klassijiet imdaqsa x'jalmu, jew saħansitra ebda għalliema assenjat f'ċerti klassijiet. Jispikka l-ment li rċivejna minn ġenituri mħassbin kif uliedhom fir-raba' sena tal-iskola sekondarja tal-Kulleġġ Santa Teresa fl-Imrieħel la għandhom għallim tal-Ingliż u isanqas tad-disinn u teknoloġija f'sena tant importanti qabel low-levels. Jidher li l-unika soluzzjoni tal-Ministeru tal-Edukazzjoni hija li jiraqqa l-pannu bil-qar aħmar billi jingaġġa għalliema barranin minflok joffri kundizzjonijiet aħjar u xierqa għall-professjoni tal-għalliema. Stqarrija tal-Fakultà tal-Edukazzjoni aktar kmieni dan ix-xahar ikkonfermat kif iż-żgħażagħ qed jażlu korsijiet oħrajn offruti mill-Università għax dawn iwasslu għal xogħlijiet paga aħjar minn dawk ta' għalliema. L-appellu sabiex il-Gvern jieħu inizjattivi fit-tul jiżdied l-istipendju tal-għalliema waqt li qed jistudjaw u jiżdiedu l-pagi meta jidħlu fil-professjoni sejħa li sa issa waqgħet fuq widnejn torox.